Illu 18 xar meċi id-Djoċisi ta' Malta. Mie fi studio zillum l-Archbishop of ta' Malta, Paolo Cremona, li huwa wkoll Dominikan. Just often ek fl studios ta' reporter l-ewwel darba di għamilt aċċenn il-fatt li inti Dominikan. U fil-fatt l-ewwel mistoqsija x'taqna bnagħmel dal-fatt. Inti bħala Dominikan, x'ġibt miegħek mill-vokazzjoni li kellek f'dan l-arċivescovat tiegħek? X'valur ġibt miegħek minn dik l-esperjenza li kellek qabel? Eh, naħseb li l-valuri bħala ħanejtek bħala religjuż Dominikan x'u ma' żewġ. Valuri differenti, naħseb ġibt miegħi lew net l-esperjenza ta' obedjenza. Ġifieri waħda mill-voti li wieħed jagħmel bħala reliġjuż hija li ma jagħmel xejn u jifraħ li jagħmilhom hu, qed jagħmilhom għaliex ħadd ieħor qallu biex jagħmilhom u mbagħad tagħti qalbek kollha biex tagħmilhom. Dik hija l-kunċett tal-obedjenza. Naħseb ġibt miegħi anke l-kunċett ta' komunità. Fis-sens li jiena ili 45 sena li dħalt f'komunità u kuntent f'komunità. U fil-fatt din l-esperjenza qed ngħixha wkoll ma xtaqx li ngħix waħad imma qed ngħixha ma' erba' saċerdoti oħrajn qegħdin f'ħattart u qegħdin flimkien. U naħseb li Dominikan li ġibt ukoll hija Dominikan huma ordni tal-predikaturi. Jiġifieri ġibt l-esperjenza kollha li tingħata għall-importanza tal-kelma. Li l-kelma trid titwassal qed titkellem ma' persuna tħoss il-ħeġġa li inti l-kelma tipprova twassalha. Tipprova twassal il-kelma. Il-komunità nisranija Maltija, illum inti r-raj tagħha jlek 18-il xahar. Ku kellek tuħu ritratt ta' il-komunità nisranija. Kemm qed wassal il-kelma tagħha? Kemm qatt għandha il-kelma tagħha fosta li tħossha importanti għaliha? Li naħseb li hemm fuq żewġ livelli. Naħseb li hemm l-ewwel livell huwa l-livell ta' li temmen fallax dik hija l-ewwel pass. Li inti tajt li minn barra l-affarijiet materjali li huma żbieħ ukoll, imma tasal biex tajt li hemm xi ħaġa li lin dak li aħna ngħidu lu għalla. U naħseb hemmhekk, naħseb il-parti kbira kważi totali tal-Maltin jaslu li hemmhekk. Imbagħad għandek il-biċċa l-oħra li tagħmel qabż oħra trid imbarra li tajt li jeżisti Alla. Li tajt huma dan Alla jixtieq jikkomunika miegħi, dan Alla li hu daqshekk kbir ma jixtieqx jgħid li xi ħaġa. U hemmhekk tiġi biex ngħidlek il-kurzita tal-kelma tagħha. Aħna nemmnu li darba Alla bat li l-libnu fl-istoria, għallimna ċerti veritajiet fuq, ma forsi iktar importanti fuqna, fuq id-dinjità tagħna, fuq il-bliedem x'inhu. U allura irrid ikun hemm il-kurzita biex wieħed jidħol fiha. Min-naħa tal-Knisja tipprov din mezzi. Min-naħa tal-persuni f'xi mument irid jgħidu jiena l-Alla se npoġġeh fil-ġemm jew se nipprova nkun nagħmel. Il-Knisja għadha relevanti imma n-nies tas-soċjetà tagħhom. Jien naħseb li hekk kelli ftit esperjenzi anke ftit ilu anke żgħażagħ hemm diversi żgħażagħ li ħossu l-Knisja hija rilevanti mur diversi postijiet. Għax tara l-istatistika, pereżempju il-qudiss tan-nar ta' ħadd, in-numru ta' nies li jmorru dejjem jaqajat. Jekk għandek 52 għadhom imorru, hemm 52% tal-Maltin għadhom iħossu li hija rilevanti. U ċert li anke mill-oħrajn li ma jmorrux hemm xi wħud li forsi f'xi mument jaħsbu jew iħossu li hija rilevanti, imma mhux bħala mixja ta' kuljum. Taj li kif relevanti? Relevanti xum bat għall-ħares qatt. Naddi moment diffiċli f'daqqa waħda niġi nitlob. Jiġifieri aħna dik il-qabża rridu nagħmlu, isma' inti trid tieħu deċiżjoni. Jew hija relevanti biex ħajtek tipprova timmudella anke fid-dawl tal-mulej. Jew inkella tipprova ma tħallix biss biex tużaha meta jkollu bżonn. Niġu għall-kwistjoni tal-familja. Jekk tara ċ-ċensiment tal-2005 il-maġġoranza tan-nies f'Malta huma miż-żewġin. U fil-fatt kien hemm żieda fl-ammont ta' miż-żewġin meta tqis qabel ma' 95 meta kien sar iċ-ċensiment ta' qabel. Però wkoll żdied in-numru ta' persuni li huma separati irdupjaw għandna madwar 11,000 persuna li huma separati. Mbagħad għandek ukoll numru ta' nies divorzjati wkoll, irnexxilhom iġibu divorzju minn barra. Huma ftit meta mqabel imma l-perjod il-numru żdied. Meta tħares lejn dis-sitwazzjoni tal-familja f'Malta, tħoss li il-messaġġ tal-Knisja huwa relevanti għal min issa jgħaddi minn ġol mill-weġa ta' żwieġ li ma rnexxix?
Ma ma tistax, ġifiri, qabel ma jirnexxix iż-żwieġ, l-ewwel hekk hix relevanti għal min qiegħed jiżżewweġ. U naħseb hawnhekk li jiena xi drabi jekk anke provajt, ġifieri kieku aħna l-istaq qed narfu li kultant il-valuri li qed tipprovdi is-soċjetà, l-midja fis-soċjetà mhijiex qed tgħinhom. Li aħna qed ngħidu isma' irridu familji żbieħ, irridu żwieġiet li jibqgħu għax nafu li anke t-tfal huma importanti li jibqgħu. U għan qed ngħidu għaliex ma nikkollaborax flimkien u ngħinuhom f'dak il-moment. Nuruhom x'inhu dak li jwassal, dak li ma jwassalx, dak li jgħinhom, dak li ma jgħinhomx. Naħseb l-ewwel diskors li tkun hemmhekk u relevanti lill-Knisja tagħti is-sem tagħha ħall-iżwieġ min jidħol għalih ikun qed jidħol għalih bħala xi ħaġa li tibqa' għaldejjem minn hemm irridu nibdew. Issa mbagħad għandek il-biċċa l-oħra. Għax mbagħad hemm xi wħud li jgħidu li aħjar li inti kollok pereżempju d-divorzju. Meta aħna qed ngħidu ma jekk inti Suzi. Xtaqt nistaqsik fuqha wkoll. L-argument iwassal wieħed għal ieħor. Mhux hekk, allura aħna qed nipproponu, mhux veru l-Knisja għandha dritt li tipproponi anke l-viżjoni tagħha, aħna nipproponu li l-Istat flimkien mal-Knisja ninvestu ħafna iktar f'dawk li se jiżżewġu ħalli jkollna inqas problemi f'dawk li mbagħad wara li x'kultant ikun hemm problemi ta' kif sejx. Nitkellem għandna bżonn ninvestu, x'tip ta' investiment tifhem bih. Hemm il-Knisja għandha l-korsijiet ta' kana. Forsi ħafna jgħidulek isma' daw għandhom hija biss kwestjoni ta' preparazzjoni ta' dat tip. Jew hija mentalità forsi lis-soċjetà li tgħix fiha, allura tipprepara kemm tipprepara xorta ħadd tispiċċa fl-istess sitwazzjoni. Allura rridu nkunu dik hija l-mistoqsija tagħna, allura għandna nkunu hekk. Jekk aħna forsi ma x'nix qed nippreparawhom qed ngħidha kif is-soċjetà tagħna biex wieħed jgħix ma' ħadd ieħor. Allura aħna ma nistgħux inwasslu l-messaġġ anke lill-ġenituri lit-tifel, lit-tifla tiegħek. Tfissidhomx daqshekk li huma jafu jieħdu l-imħabba ma jafux jagħtuha. Jekk aħna s-soċjetà tagħna qed ngħidu isma' jekk hemm xi ħaġa stabbli, jekk hija xi ħaġa l quddiem inti tgħid irid ikolli tarbija. Ma nistgħux ngħinuhom biex ngħidulhom isma' ma l-ispazju biex ikollok it-tarbija. Il-mod kif se tagħmel għaliex ġeneralment anke fis-soċjetà tagħna meta ngħidu rridu ngħinu l-familja u jingħad, imma ġeneralment imorru u importanti ħafna fuq dawk li huma problemi finanzjarji importantissimi. Aħna qed ngħidu hemm xi ħaġa oħra għaliex irridu ngħidu hekk kull darba li problemi emozzjonali hawnhekk u kif persuna jirrelata ma' ieħor. Għax aħna qed naħseb li hekk, mhux veru, jekk nikkonsidraw kemm joħroġ tbatija. Fuq koppja, ġili tisma' koppja, forsi r-raġel talaqa, kun hemm waħda, u tgħidlek kelli ħolma tkissret, għadek ma tafxini, u tgħidli hekk. Pereżempju tfal. Għaliex daw jiġri kull darba rridu nikkonsidraw li kull darba li jsejhom kissir ngħidu x'ngħidu fis-soċjetà hemm ħafna tbatija. Nistgħu innaqsu tbatija jew le. Granted, però min qed jgħixi dik it-tbatija, irnexxielu jsib imħabba ġdida. Id-divorzju ma jtiħx soluzzjoni għas jista jirġa' jibda ħajtu minn ġdid. Hemm min jipproponi hekk, mhux vera għandu dritt, għax aħna qegħdin f'soċjetà. Soċjetà sekulari, il-pożizzjoni tal-Knisja Maltija xi tkun f'dak il-każ? Il-pożizzjoni Maltija hija aħna għadna meta tqajt mal-mida provajt ngħid inħarsu lejn pajjiż bħal huwa l-Ingilterra li daħlet mela aħna bdejna mill-fatt li hemm persuni li għaliex is-separaw ħan qed nagħtuhom iċ-ċans li huma jistgħu jiżżewġu minn x'għalfejn ngħidu, mhux lilhom biss, mhux minn qiegħed fit-tbatija, jien qed ngħid ukoll meta ddaħħal id-divorzju raġel li forsi għandu l-mara tiegħu kienet ilha 25 sena trabbilu tfal. U jien qed ngħidlu int għandek dritt tissib persuna 20 sena iżgħar minn notbur magħha għax id-divorzju ma mhux veru ma jiddiskriminax. Qed tagħti dritt lil kulħadd għandu ġermen tinsemmu l-minim weġġa. Jien ngħid id-divorzju l-iktar huwa persuni li forsi għax raġuni jew oħra jkun qed jitlu f'din il-kuntest. Allura ngħidu aħna, jekk aħna qed ngħidu isma' se tkun aħjar għaliex mhux se jkollna persuni jgħixu ma' xulxejn fis-sens jikkoqabita ma se jkollna. Allura aħna qed ngħidu ejjew nħarsu lejn pajjiżi oħrajn li diġà kellhom din l-esperjenza. Pereżempju l-Ingilterra, veru li l-persuni li jikkoqabitaw naqsu, veru li n-nisa bit-tfal li mbagħad ma jiżżewġux naqsu. Naraw l-istatistiċi, jekk ngħidu li hi tajba, ma jekk ngħidu li hekk, aħna se ngħidu isma' għadna qegħdin biex ngħid hekk kważi bħal meta l-Ingilterra beda l-ewwel darba r-riflessjoni fuq id-divorzju u ngħidu nistgħu nitalmu minnhom din hija l-pożizzjoni tagħna. Issa ħadd qed jgħid le, aħna xorta nagħmlu hekk. Dak hija d-dibattut li qed isir issa fis-soċjetà tagħna. Patri Paul Cremona, il-ħin jaħrab, nirringrazzjak talli għattajna dawn l-10 minuti flimkien.
Nelta għaw darbohra zgur, għax emħafna xienat fudu għal-knisja u relazzjoni taħħa ma' s-soċieta u ma' n-nistrani stess. Nirringrazzjak tal-kont ma' għana fl-studio. Grazie ħafna, anke tal-invit.